Fil-waqt li l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi responsabbli mill-artijiet taħt Konzipjen jattakka lil kull min ifettillu mal-Partit Laburista, inkluż l-aħħar wieħed lill-Ministru Rodrigue Galdes, jirriżulta li l-Avukat Ġenerali għandha inkjesta serja miftuħa qudiema kontrih. Ir-rapportat dan il-Gazzetta illum fl-aħħar ħarġa tagħha fejn tqal l-inkjesta infetħet wara rapport li kien sar dwar is-sem tal-Avukat tal-Aqda Repubblika rigward artijiet fraħal ġdid. L-inkjesta l-Maġistrat Monika Vella baqgħet miftuħa u bir-riforma l-ġdida fl-inkjesti din marret għand l-Avukat Ġenerali biex tiddeċiedi jekk din għandix tiġi assenjata tal-Maġistrat ieħor tgħaddi għand il-Pulizija jew inkella tingħalaq li hu ċert u li l-akkużi li waslu għall-inkjesta huma serjissimi u dan jafu Jason Azzopardi li llum innotat kif Azzopardi bħal ħafna episodi jirrepreżenta lilu nnifsu bħala xi paladin tas-sewwa meta fil-fatt l-istorja tiegħu iġraja ta' ipokrezija u double standards. L-istess gazzetta innotat kif meta Azzopardi qed jattakka lill-Ministru Galdes tant li fetaħ kwerela kontrih nesa x'jagħmel meta ħebba il-flus li kellu meta kien qed jissepara minn mal-mara. Storja li anka kixfet li kellu mijiet ta' eluf fil-bank meta kien qed jistqar li kien jiddependi biss fuq dħul minimu.